Bħalissa, il-pjazza tal-Imtarfa għaddejja minn xogħlijiet intensivi biex din tingħata dejja ġdida u isbaħ u bekk tkun tista' titgawda mill-komunità tal-lokalità u kull min iżura. Dan ix-xogħol ta' riġenerazzjoni se jwassal biex fi ftit xhur oħra il-pjazza tkun qiegħda tinbidel fi spazju miftuħ u rikreattiv fejn ir-residenti mtarfin ikollhom spazju fejn jirrilassaw fil-ħin liberu. Karatteristika ewlenija ta' din il-pjazza hekk ġdida se jkunu il-passaġġi pedonali li jdawru l-pjazza. Fil-fatt, bħalissa għaddej ix-xogħol ta' pavimentar fuq il-pjazza. Minn barra x-xogħlijiet infrastrutturali fosthom landscaping ġdid, l-aspett ambjentali se jkun qed jingħata prijorità wkoll. Fil-fatt, se jkunu qegħdin jitħawlu siġar tal-ballut u varjetà ta' arbuxelli u fjuri tal-istaġun. It-tisbieħ tal-pjazza jaraw wkoll bini ta' funtana ġdida u ħolqien ta' sistema għat-tisqija imqabbda ma' ġibjun ġdid u ieħor eżistenti. Iż-żewġ ġibjuni flimkien se jkunu kruċjali għal ġbir tal-ilma tax-xita u żamma tas-siġar li se jitħawlu. Fl-aħħar ġimgħat tneħħew l-arkati li kemm bejn il-pjazza prinċipali u dik sekondarja sabiex jingħaqdu u jinħoloq spazju wieħed miftuħ waqt li nkixfet il-faċċata tal-padiljun, binja li nbniet mis-servizzi Ingliżi. Fir-rigward ta' Palkerċ, iż-żona li kien hemm fuq in-naħa ta' triq ir-Reġiment Maltin se tiġi organizzata mill-ġdid biex ukoll tinkludi n-numru ta' parkeġġi għal persuni b'diżabilità. Is-Sindku tal-Imtarfa, Dale Heyman, qal li jħares b'entużjażmu lejn it-tlestija ta' dan il-proġett ta' madwar €1,500,000 hekk kif il-lokalità se jkollha spazju miftuħ ta' rikreazzjoni li wkoll jibda jilqa' numru ta' attivitajiet kulturali fil-futur. Ta' ma jgħaddi żmien aktar naraw l-importanza ta' aktar spazju miftuħa. Hawnhekk ġew l-Imtarfa naraw pjazza pedonali li terġa' tiġi riġenerata grazzi għal Public Works ta' aktar minn investiment ta' €1,500,000. Waqt li żar ix-xogħlijiet, is-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia spjega li l-politika tal-Gvern għax bbażata minn nies għan nies qiegħda tipprijoritizza il-kwalità tal-ħajja tar-residenti fil-lokalitajiet. Fl-aħħar xhur smajna li residenti fil-komunitajiet fejn tkellmu dwar il-ħtieġa li jkollna aktar spazju miftuħa fil-qalba tal-ibliet u tal-irħula tagħna u hawnhekk fl-Imtarfa għaddejjin b'xogħlijiet importanti ħafna biex il-pjazza prinċipali tingħaqad ma' dik sekondarja u tiġi spazju wieħed miftuħ għar-residenti.